Lura maħna, mela, ħankom plussa l-andament tagħna x'għandha minn kollox hawn, naqgħan emozzjonaw ruha naqgħanet u naqra. Huwa emozzjonat il kull ħaġa. Isna din id-dar litteralment. Issa għandna logħba, għandna ma nagħmlu għadi. Logħba. Mazza ja waqtali. Ħalli naraw daqsxejn. Ja waqtali. Ħalli naraw daqsxejn għax ħanaraw setta personalitajiet Maltin. Hekk minn ambiti differenti. Issintom il xi ħadd minnhom trid tgħidulu mazza u xi ħadd l-ord trid tgħidu waqtali. U tnejlu ma tridu tajdu, ta' bil-fuq. U tridu tajdu għabċertu għek. Ħanaraw il-paletti, alright, fidejkom għedin kolla, per eżempju, jinnaf mazza, għadda turu l-mazza ħanaraw, mazza, tajb, għatali, għatali, tajb, poli. Ħat muħaj uħu għali ħat. Għamilna profa zaħira. Il-minna ħalli, il-minna u zaħina u għek nafuħom. Issa drajtuna. Għallas għadu għali, komi ġifiri, jiex. Mela, nibdew ma' Josephine. Iva, tal-ewwel kollox. Għandna l-iddaw, tal-ewwel kollox, xu sillum, hi. Għalli naraw nara. Jien l-ewwel li ġejt qabel hemm. Għalek, mela. Vera, vera. Qed tappużaw bik, mela. Mela. Għandna lil. Għandek il-Peter Caruana hawnhekk. Għalhemm ħa ħoros. Ħares fejn trid. Peter Caruana u lil Mario Morales. Mela ħanibdew Peter x'ħana jaxantu fil-mazzera qtali. Peter Aqtali. Ħares l-emmek, kara, għajdlu. Għawwe, għajdlu. Peter Aqtali, għaxlek. U Mario Morales. Ħana l-u Aqtali, dok rivali tijaj. Għara, titne Aqtali, tistaw kol, tajje. Ma t-nej mazza ma t-istax. Le, t-nej mazza li. Right, t-nej mazza li, tajje, mux bitni li, t-nej mazza li, ma t-nej Aqtali jiva. Ok, mela, tajje. T-nej rivali taħħa, fit-tele shopping, t-nej Aqtali. Mela, tistaw. Tistaw t-ni għatali, t-ni mazza li. Għanna lil. Għax diffiċ li x-tema t-saqta li madaw. Justin Haber u lil Rowan Muscat. Blim ħan ibda. Ibda b'għatali. Mela, Justin Haber sentu. Aqtali. Aqtali. Kuzani. U Rowan Selfie. Mazza. U Rowan mazza. Isma, tista toħodha xi iktar viċilla ta' tiegħek, per eżempju. Provajt. Mela. Imbenġluha. U mela. Naddu issa. Għal Etienne, ħana raw minn nagħmluhlek Etienne lejn. Etienne għandna lil. Għandna lil Mirej Bonello u lil Stefani Spiteri. Qajb sa. Imma ma naħsibx li għandu għażla. M'għandix għażla fuq Stef. Ħana jgħidlek, le, però tista' toħodha forsi fuq dak ir-ritratt partikolari. Mela. Forsi inti tajt isma' f'dan ritratt. L-iktar waħda faċli hija Stef fil-fatt, mazza. Mazza mhux biss bħala persuna kif. Suna sabiħa minn barra u minn ġewwa. Mhux ġifieri. Naqblu miegħek perfettament aħna fudi. Naħseb anke intom. Ma kamerej ukoll. Taqblu miegħek. Anke mirej, ta'. Mirej l sabiħa minn barra u minn ġewwa wkoll. Kif jgħidu nilaqhom ma vera. Għax it-tnejh bifta. Għax it-tnejna fuqhom. U mirej l-ukoll. Issa, u mirej. Ma tista'. Lejla ma tista'. Ħeq mela qtali għal xiex mirej. Forsi għax tipprova tippreżenta programm tal-festi u ma nara jgħix toqgħod. Ma program tal-festi. Tara, eżem. Tara. Xi moda, jowek. Onest. Mirej ta' miex ikta program tal-festi. Mela. Ġan Pol, għanna lil, daw it-nej. Michela Paċ u Morena. Fen tal-Eurovision, tefaw lek żewġ kantanti tal-Eurovision. Ħanibdew b'Aqtali għal mazza? Aqtali, ħanibdew b'Aqtali il-min. Diffiċli, għadi. Ejja, ħanajdu li f'dar ritratt kif forsi ngħid taqtali li l-Michela. Mela, forsi ta' ritratt. Ollija. It-tnejn sbieħ. Ollija. It-tnejn. It-tnejn. Sekko, ikkal, it-tatti u kalba. Ikkalba. Vera, Michela, għajt il-Michela, għajdila. Mela, le, it-tnejn nisa sbieħ. Ma forsi f'dar ritratt, Michela ġiet taqxejn qas tajba. Mela, għajdila. U ma tmazzanti għal il-Morena. Mela Morena. Morena. Issa sekonda, mux biex. Ma Michela edha fritrat ta' music video, Morena qabel ħarġet mid-dar. Ma kif kif qed jidher f'dak ir-ritratt. L-angolo. Probabilment. Weħed l-angolu. Mela. U Morena baqgħet naħseb Morena baqgħet sabiħa. Ajba, ħallih miskin. Naqbdu miegħu ma wies il-ġan. Jaf naqbdu miegħu nħobbuh. Mela, nixtieq minn hawnhekk nuħu l-opportunità u nsellem għandna żewġ ċawċina hawnhekk insellem lill-awċin kollha. Viva Għawdex ta' fuq kemm inħobbukom u hekk irid nerġgħu niġu ta' forsi naqbżu qabżada. Xiex? Jiena jgħid.
Għala. Aj, aj, jajtek ul-vuċi miex edha sew. Aħseb għalek u edha sew. Għanse, mela, għamna għadha sew. Mela, tija, mela, tija, tija. Mela, għanna mlu għahna malaj, ok, malaj, malaj. Josephine, għanna l-daw t-ne għalik, għanna l-Mr. John Bandi, l-Bandi Time, u l-Ray, fakru kom. Ovvijament, moda zgottenint, u kif ukoll Bandi Time, mela. Għanibdew. Maħem it-nej kent fil-programmi. Ma minn kont, ma minn kont, u xamilta ħana ma tħannix fil-dettaj. Issa. Għana ma t-sawaqtali għetnajt, u ġus, hej. Mela, sorry, John. Mela, John, naqtali. John. T-doqqi l kara, pa jistel Mickey Mouse. Mela, u l-rej. Mazza, mazza, mazza. Rej. Isma daju. Mela, kassetti ta' ritratti fil-imkien, mazza. Bil-ħwejjet, xaħat. Kemet niskopru għaffari. Pero l-bandi nejlu għek forsi jinnof, jinaqqas naqra, tof inti, jġi naqra iktar pulit, għax dozmi jisu t'għawa naqra. Ajma, għabbe ħebbek ġon, hej, għaffari. Xettajti ġon, ne? Xettajti. Termini u kundu ċerti applikaw, mela ħanaddu, ħanaddu għalli jmiss. U għall, komplinti, eh? Għarrok sen, nanda lil. Għetin leq, naħseb jien. Ma kamiltu għeli diffiċ l-emme. Jek palissa forse għabatkom xina għadar din, għaw il-kam għom illa x-tistaw tijedu, għaw ħafna sessions apposta, tistaw ċemplu tabib tal-familja. Għaw ħafna xej għax naturali, tamilom naqra bil-misħu. Għarrajt, kien naqra ginger, palissa t-nejx bih jena. Xirajt, u dak il-ritrat għatlek il-ginger bil-misħu, u bil-lum, naqra. Tlaħsebet, jien naħsebet jett tamilu li jinti da. U naħsebet t-tfala ħafna, sella xettu għogost li. Kemmu li li, le, anzi, vera ma nħuġ għost, ne, għatlek. T-tfala ħafna. Għaj, għatlek minn t-tfalu biex t-rispondi li minn fuq namel veda, xnu għogost. Ikol għabni t-lajin jon n-zelin, mela. Xej li t-tkellimx, un pa t-kellimni minn fuq. Għax un pa t-kellimni, per eżempju, ġo. U ma n-tkellimx. Ġa litla. Għedi kif l-sanajat? Jimma s-tax-najat, jgħaj. Teret li fawra. Mela. Għanna musa nħdu għalin. U mux għan nħdu għalin. Ma jimpultax, għan għajdil komin, għara, t-nejlindkom vera ġejtu faqa f'dar ritratt. Mintkom għattu l-nista t-nej namel t-nej għatali. Għan għamli l-kom t-nej għatali biex impatti l-kom tal-li għamintu għili d-dik. Proset, proset, fil-fat, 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 ismani, għala, għax aħna ikonna l-moniter għaw, ġo, eħlaw, għatma mil-tadi, għamlek ikonna l-moniter, erġa mil-ilom, għana xkid binna minn fuq, għatali l-tnej, ettara, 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 aħna ikonna l-ħin għaddej għawek, kid binna għatali l-tnej, għarrajt ikonna l-mobil, stana fuq, għom ovja dejjem, għatali l-tnej. Thank you, Chris, ta? Għax s-sabat minnek, mi maratix, aħna bisna l-għawim. Aħna bisna l-għawim. Grazzi. Fil-komma, ta? Fil-komma, mela. Uwe, Chris, aħna ma najdu l-ek xaqta li, aħna najdu l-ek mazza li l-ek. Palma, palma, nilabu dal-lob, ovvijament, ma n-nis, ovvijament, fuq namma n-duċa li n-għu kol. Para kollox, mela. Mela, naddu għalli jmiss għal-Etjen, għanna lil. Clara Juice. U Clara Juice, all the way. All the way, all the way. Mela, min mazza u min aqtali. Xinti taj, ġu? Et-tompo, ħetjen, et-tompo, ħetjen. Ta' kem u battuni fawra. Naxse. U għawek għetlu s-għattira skont ta' kħabx il-bomboms. Il-tompo. Naxseb Kler mozza tam. Lim wahda. Nej Kler. Mitħelu. Provaj toħra ċmina. Għandek il-Kler għagġus. Jew Kler għagġus. Għagġus, għagġus, għagġus. Lima, għagġus. Mela, ħanibdew, mela Kler għagġus, ta' xaran okli. Kler għagġus, għax isnina gbirt maħħa u nara l-programmi taħħa fuq il-television. Ma' xe kux komplimenti għu li, għedaj da' gbirt maħħa. Ma' xorta ma' rasabi, għable, għal-volija. Umbat għanna li l-Kler għagġus ordu eċ sena jdula. Tila l-ħamreja. Għalfej? Għax tamel ħafna training u jennejra li għax jimmux kapaċi namel eżerċizzju. Tajba, tajba, tajba. Tajba, tajba. Nsellu għalihom kolla, naddu għall-axħar mux tilqas u qabel ma naraw ritratt għalik. Għara l-lum vera, eh? Għara inti, inti t-tħa prezentatu. All right? U naf. Kem taħdem għalija għaw kol, pero s-ma t-tħi tkun preparat għal-kollu, xe? Ġej, ma. Ġej, minn jaf kamil darba qabel program.
kont bissur tiġi li k-nislaħ tuwek, jow għamil taffariet uħra. Imma l-rubi t-jazzi l-ek. Sib daħda taffariet uħra dik xaġa zaħid. Inti għazzi l-ek bil-eda. Għal għal-art. Inti għazzi l-ek bil-eda u għetti rispondi mistoqsijiet. Għalik, l-axar ma s-sewa għtali għal l-iktar persona li jaxsepp uħob il-Eurovision. U għet mill-iktar li jħob Malta għalik għanna li daw it-nej. Kjara u Mary Spiteri. Ma nishtiqx inkun fi żarbun tiegħek vera. Vera għamiltuha diffiċli immensament. U ma żewġ min isna' mira ħafna kemm vokalment. Mela l-ewwel kif tajt, l-ewwel ħalli. Tnejn jidru tajjeb. Mela, tali l-min? U ħana minnhom it-tnejn li huma tali, x'ma nistax nagħżel. X'għamilt li Joseph indirek u la ħabba fik. Dawani jaqba, mela. It-tnejn hum Mary Spiteri. Sekonda, mela, imma sekonda, bi rispett kollu, ma tistax għax dima faħretnix. Allu għalek għaddejni jela. Sekonda. Sema faħretni. Le, issa ma tistax inti l-ewel tajt kem joġbuk kem ma bravi. U t-għalli għaktali. Għalli l-għom għaktali għax u ma kompetituri taħħa. Għal-xiex għaktali. Għal-xiex għaktali. Ma tistax li għasparitxu u ġibba xi t-nejn tajben ħafna. Le, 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 tista tmur. Il-min forsi kanzunetta toġbok l-iktar. Irriġ kollu. Tnejn, tnejn. Tnejn joġbuni. Allora. Tittilaba di, naffit li kbar fitta, bħal biex uħal bqan insisti. Min aqtali min mazza. Il-min mazza u il-min aqtali. Bħal jissa xie wġba. Tnejn ħana bħal aqtali. Xiet namlulu, xiet namela. Applaus kħal fuzgo, grazzi. Jena nkfelli ħafna kemm il-Mary Spiteri u kemm il-Kjara. U għal kull minbar il-Eurovision insomma. Mela, sellu għadda kolla għam il-ħajmuru insomma. Għal minħal-ħajmuru. Mela, grazzi l-Antonio Banderas Fragrance. Għadu għaddejta. Grazzi l-Kultek. Sekonda, sekonda, għaxin vera naqbat miaw. Mela, ħana jidilkom di ma nistawx nġibuwa. Għaxa, għassu maja. Mela, għabel dejna l-programma, għatlu smaħan kelme, għatlu nti għandek xaħġa, għalli għala. Għatlu għatlu għatinxom, għatlu riħa. Mela, għatlu għandek xaħġa, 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 għatlu Facebook. Ġewe li fatili di, għadande. Għadande. Għassibu għu Facebook. Bħalissa, edha Facebook tajjeb, għorra jti ċajta ħelwa li għassimu nafbija li għabel program. Ma nasibx li t-istatorja għadda. Kim moħħu li għamel dan ċajta. Ikkun għaddejn għaz, dawn u moħħu fiċċa. Facebook għalli neġan nismaħ. Mela, grazzi li l-JB Stores tal-lira, kull tek semmejtu kol l-Tashbish Perfumery, fuj Antonio Banderas. Grazzi u kol t-mur li l-Chic Choice di Curtain Emporium, grazzi li l-Amrita Food Kent Wellness Center, grazzi Silvia Bazar, ringrazzjaw u kol l-Karpiza, The Food Intolerance Test by George Greg, grazzi u kol t-mur li l-Himalaya Herbal Products u kif u kol li l-Bad Boy Cleaners. Nfakkarkom li għafna kompetizjonijiet fuq il-Facebook Page, sentek ta' semmejna l-Facebook postom diktabata, itlu tisaw tempu kol voucher minn għandbata kull ġima, mirik il-fuzu kol, et tisukom voucher ta' 50 euro kull ġima, emmu kol, tisaw tempu kol condition grazzi l-Kultek, emm il-tube grazzi l-Romano Kassar, daka fil-Instagram, e nġo zman, insomma, emm ħafna regali, itlu kolla ta' daqxejn ta' tube itlu fil-Instagram page ta' narajn, nġo zman għamlu follow, ta' kolla li għamlu follow millum, sa' narajt snej li ġej, fil-ħamsa, sen nħabru il-rebbiħ ta' dak it-tube. Għabru fil-ħamsa. Grazzi, għankun ma kom dal-waqt. Fil-ħamsa.